Illum 29 ta' Awwissu, 22 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. Nilqakom għall-quddiesa tal-lum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi, mill-Knisja tax-Xemxija iddedikata lil San Giuseppe Ħaddiem. Jikkonċelebra Patri Valentin Kallija li jieħu ħsieb din il-Knisja. Jieħdu sehem ukoll illum waqt il-quddiesa volontiera mill-grupp Caminiamo li se jagħmlu l-mixja Cammino de Santiago b'risq il-proġetti tal-entità tal-Knisja Fondazzjoni Sebħ. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-paċi magħkom. Insellem lilkom il-koll li qed issegwuna fuq TVM2 jew online. Insellem il-kull min hawn preżenti hawnhekk din il-Knisja dedikata li San Giuseppe Ħaddiem u mod partikolari wkoll il-grupp Caminiamo illi qed jipprepara ruħu għal pellegrinaġġ li jibda fl-10 ta' Settembru f'Santiago de Compostela. U permezz ta' din l-inizjattiva sabiħa u anki ħidmiet oħra jgħin il-Fondazzjoni Sebħ u speċjalment ukoll fit-Therapeutic Center Santa Venera. U għalhekk nirringrazzjaw il-Alla ta' din il-ħidma ta' volontarjat u nitolbu wkoll mod speċjali għal dawn li se jagħmlu dal-pellegrinaġġ biex iservihom ukoll taġid kbir għalihom u anki għal ħidma favur l-oħrajn li qegħdin jagħmlu b'tant ġenerożità biex nistgħu niċċelebraw kif jixtaq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna int il-Missier mulej ħnejna. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnejna. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli tas-smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla tal-eżerċti kull mor aħjar ġej kollu minnek, nisser fi qlubna l-imħabba lejn ismek, u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina tħarisulna
bitħabbrik tagħna bla qiegħda b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: U issa Iżrael, għati widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu u tidħlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej, Alla ta' missirijietkom. La żżidu xejn ma' dak li qed nordnalkom u lanqas naqsu minnu. Qisu li tħarsu l-liġijiet tal-mulej, Alla tagħkom, bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom, għax hekk tidhru għorrif u għaqlin f'għajnejn il-ġnus, li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha, jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens u hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna l-mulej, Alla tagħna, kull xi insejħulu. Jew liema ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed nofrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek, flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min jgħix blaħtija u jagħmel it-tajjeb. Min jgħid isewwa f'qalbu. Min ma jqasqas bil-sienu, flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min ma jagħmel ġdeni lil ġaru u ma jajjarx lill-ajru. Min ma jistmax lil bniedem ħażin. Imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej, flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. Min jislef u ma jitlobx imax, u ma jixxaħħamx kontra minnu blaħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, flimkien. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Ġakbu Apostlu. Eżiż, kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-Missier, l-għajn tad-dawl li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' tidwir, għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma mfawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jagħmlu l-kelma u mhux tisimgħuha biss, u hekk tqarqu bikom infuskom. U dimalla u missirna reliġjon ġenwina u bla teba hija din. Iżżur li l-tiema u r-romol fil-hemm tagħhom. U żomm ruħek bla tinġis il-bot mid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Għaxritu, il-Missier wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu t-tradizzjoni ta' missirijiethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jiklux jekk ma jinħaslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal ieħor bħalma huma l-ħasil tat-tazzi u tal-boqari u tal-ktieli tal-bronż.
Mela l-Farizej u l-kittieba staqsew dan l-għala d-disċipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missierijietom imma jieklu bidejhom mhumiex indaf. Iżda huwa jġibhom. Sewwa ħabbar Iżajja fuqkom ja nies ta' wiġbieħor bħalma hu miktub. Dan il-poplu biex xuftejn biss jagħtini ġieħ imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa il-qima li jagħtuni jalmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-kmandamenti tal-Alla biex tħaddnu t-tradizzjoni tal-bnedmin. Raġa sejjaħ in-nies lejhu qalilhom. Isimgħunu intom ulkoll u ifhmuni. Ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbaw, imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak hu li jtabba lill-bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibiet ħżiena, żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtabba lill-bniedem. Il-kelma tal-Mulej. Fili le Kristu. Dan iż-żmien ta' pandemija illi għexna u għadna qed ngħixu. Kemm il-darba fakkarna lil xulxin kemm hemm bżonn li nsegwu l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa fosthom il-ħasil tal-idej, il-sanitizer, etc. Imma wkoll da żmien fakkarna illi hemm xi miżuri li tajjeb illi anki meta ma jkunx hawn il-pandemija aħna nsegwuhom. Waħda minnhom hija il-ħasil tal-idej u l-ħasil tal-idej qabel l-ikel. Hekk aħna mdorrin nagħmlu u hekk għandna nagħmlu ħaġa tajba. U hekk ukoll li ġenituri jgħallmu lit-tfal tagħhom minn żgħar u hija ħaġa tajba. Għalhekk forsi tiġina l-mistoqsija għaliex Ġesu għamel plejtu sħiħ hawnhekk meta qalulu illi d-disċipli tiegħu ma kinux qegħdin jaslu jdejhom qabel jieklu. Ġesu hawnhekk u anki f'partijiet oħra tal-Evanġelju juri ċar illi huwa mhux kontra dawk id-drawwiet li huma tajbin, anzi irid li aħna insegwu dawk il-miżuri li huma importanti għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna. U stess kien isegwi diversi drawwiet u tradizzjonijiet u jaf li dawn huma meħtieġa għall-ordni fis-soċjetà. Ma x'kienet l-oġġezzjoni ta' Ġesu? Insibuha ċara fil-kelma li qalu meta qalilhom lin-nies, speċjalment mbagħad lill-Fariżej, intom twarbu il-kmandamenti ta' Alla biex tħaddnu it-tradizzjonijiet tal-bnedmin. Id-diffikultà kbira kienet hawn mhux li dawn kellhom tradizzjonijiet differenti li jsegwuhom, imma li kienu żvujtaw huma mal-min ta' reliġjon, żvujtaw il-prattika ta' reliġjon minn dak li hu l-iktar importanti u essenzjali u rabtu din il-prattika ma' ħafna tradizzjonijiet u drawwiet. U għalhekk kienu jsegwu ħafna affarijiet li qed jgħidilhom Ġesu imma qed titilfu l-essenzjal. Qed twarbu l-kmandamenti ta' Alla. Imbagħad tintrabtu ma' tradizzjonijiet ta' żmien li jinbidlu. U fuq dan Ġesu kellu kritika qawwija lill-Fariżej. U magħha mbagħad iżid ħaġa importanti meta jgħid u jgħidha dan lin-nies kollha
mhux dak li jidħol ġewwa li jittebba lill-bniedem, dak li joħroġ minn ġewwa minn ġol qalb illi jtebba lill-bniedem. Hawnhekk isemmi diversi affarijiet Ġesu. Is-sibieħ żina, ser, til, adulterju, reba, ħażen, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja, bluwa, għamel lista sħiħa. Qed jgħid Ġesu dan jiġi minn qalb imħassra, minn ġewwa illi jħorġu dawn, mhux xi ħaġa minn barra illi tkun qed toħodha fuqek, imma minn ġewwa li joħroġ dan kollu. U dan kollu li jmur kontra il-kmandamenti u l-kelma ta' Alla. U għalhekk lilna llum jagħtina dawn iż-żewġ messaġġi importanti. L-ewwel nett illi aħna naħdmu biex qalbna tkun qalb marbuta miegħu mimlija bl-imħabba tiegħu li minna ma toħroġ dan li isemmi Ġesu hawnhekk tal-ħażen. Aħna nafu li iktar ma qalb tkun imħassra aktar jiġi vvintat il-ħażen. Imma nafu wkoll li minn qalb maquda miegħu qalb mimlija mħabba joħroġ ħafna tajjeb. U għalhekk li nitolbu l-mulej huwa biex aħna jkollna qalb maquda miegħu qalb tixbaħ lil tiegħu biex minna joħroġ it-tajjeb. Dan li semma Ġesu narawh fil-fatt fl-esperjenza tagħna fil-ħajja. Biżżejjed issemmi kultant dak li taqra, kummenti li taqra online, insulti li taqra online kultant, li meta tarahom tgħid dawn huma frott ta' qalb imħassra. Min jinsulta l-iktar li qed jgħid huwa fuq innifsu, qed jgħid jiena qalbi imħassra, għalhekk il-ħadd ieħor jiena insawtu bil-kliem tiegħi. Ma Ġesu jgħid ukoll xi ħaġa importanti għalina, speċjalment għalina li nemmnu, biex aħna ma niżvujtawx il-prattika tal-fidi tagħna minn dak li hu l-iktar importanti u norbtuha ma' affarijiet ta' drawwiet reliġjużi. Id-drawwiet reliġjużi ma' sbieħ basta jirriflettu ħajja fejn aħna qed nimxu skont il-kmandamenti ta' Alla. Għax inkella jkun hemm veru kontradizzjoni. U naraw anki minn dan li qal Ġesu stess hawnhekk. Pereżempju, jekk xi ħadd ikun iħobb idur mal-istatwa tal-Madonna, pereżempju, iżenjina, jixelilha, imma mbagħad fil-ħajja ordinarja ikasbara bid-da li semma Ġesu stess hawnhekk, ikasbara bi kliemu, hemm kontradizzjoni kbira. Jekk xi ħadd pereżempju iħobb ukoll id-drawwiet reliġjużi imma mbagħad jgħix ħajja ta' korruzzjoni, ta' reba, ta' erq tal-oħrajn, hemm kontradizzjoni kbira. Hemm faċċata li warajha però mhux it-tajjeb hemm imma l-ħażin. U għalhekk Ġesu jgħid huwa importanti li aħna naħdmu biex qatt ma nkasbru l-kmandamenti ta' Alla ma ngħixuhom. Sa meta tnejt hekk jiena tnejt jista' jiġri li bniedem jiżbalja, jitlob maħfra, imma li qed jgħid Ġesu hawnhekk huwa meta wieħed jażel dan bħala stil ta' ħajja. Jiġifieri kuntent li l-ħajja tiegħu hija faċċata biss fejn tidħol prattika ta' reliġjon, imma wara hemm it-tkasbir tal-kmandamenti ta' Alla. Dawn l-affarijiet huma kollha sbieħ id-drawwiet reliġjużi u aħna għandna nirrispettaw id-drawwiet reliġjużi u nħeġġuhom. Imma basta ma jkunux biss faċċata li warajha m'hemm xejn jew inkella għar hemm it-tkasbir tal-kmandamenti ta' Alla. Nitolbu għalhekk illum il-mulej biex jagħtina din il-grazzja l-ewwel nett ta' qalb li tkun mimlija mħabba, li minna joħroġ biss il-ġid. U qalb ġeneruża. Imbagħad ukoll li aħna narfu nimxu skont il-kmandamenti tiegħu u ma jkonniex faċċata
li qed turi mod u ħajja li qed turi mod ieħor quddiem Alla. Għax nafu li Alla jara l-qalb u jrid li dak li aħna nagħmlu ikun tassew jirrifletti ħajja fejn aħna nosservaw, ngħixu u nożżu il-kmandamenti tiegħu. Sa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissen minn Missier qabel u żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u biħsar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier u għandu jeġa jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nisarma mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejju issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej, għin lil-morda u lil dawk li ma jistgħux joħorġu minn djarhom. Għati l-kuraġġ lilhom u lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Imxi bis-switna Mulej tul din il-mixja li għażilna aħna li nimxu, imma fuq kollox imxi magħna u mexxina dejjem int fit-triq ta' ħajjitna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej għamel li nemmnu fina nfusna, ħalli kollna l-kuraġġ nelbu kull sfida li tista' tiġi qudiemna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, nitolbuk tatina l-grazzja sabiex dan il-vjaġġ ikun skont ir-rieda tiegħek, tatina s-saħħa li nwettqu dak li bdejna u fil-waqt li tberikna nirringrazzjawk għal dak kollu li tafdana bih tul ħajjitna kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, grazzi ta' din l-opportunità li nagħmlu dan il-pellegrinaġġ. Opportunità li ngħixu, nifhmu u napprezzaw l-sbuħija u l-kobor tan-natura, il-wirt storiku, l-istorja u l-kultura ta' popli li jgħixu qabilna, il-ħajja sempliċi, il-ħbiberija, il-kuraġġ, it-tama, il-karità, is-solitudni, it-tbatija l-ferħ u fuq kollox li ngħixu l-veru spiritu tal-umanità. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej, nitolbuk iżżomm idejk fuqna fil-mixja tagħna lejn Santiago. Żommna qawwijin u sħaħ u ħares lill-familji u l-qraba tagħna waqt li aħna nkunu l-bogħod minnhom. Nitolbu, ismana nitolbuk Mulej. Ilqa nitolbuk Mulej dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa Mulej tina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin iċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajl il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawwart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qedtu fuq l-ġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bl-għajda fl-għamija l-kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewtu l-art mimlija bi-glorja tiegħek, wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Birek minn ġej f'isem il-Mulej, wasanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint Mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf nimħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naħfru minn oħati għalina u la daħannix fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denin.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Fil-luq ta' din qudiesa tlob il-barka ta' Alla fuqkom il-koll, intom li qegħdin issegwu fuq TVM2 jew online, intom hawnhekk kollha preżenti fuqkom fuq il-familji tagħkom u ngħid anke talba speċjali ta' barka fuq dawn illi ftit ġranet oħra se jkunu f'pellegrinaġġ Santiago de Compostela, l-grupp Caminiamo. Nitlob il-mulej biex iħarishom biex ikun magħhom dan il-pellegrinaġġ u biex jgħinhom ħalli dak li se jagħmlu ikun taġid għalihom spiritwalment imma permezz tagħhom ukoll għal tant nies oħra. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum il-Knisja tax-Xemxija dedikata lil San Ġusepp Ħaddiem minn fejn xandarna l-quddiesa tal-Ħadd matul ix-xahar ta' Awwissu. Fil-quddiesa tal-lum ipparteċipaw ukoll il-volontira tal-għaqda mhux governattiva Caminiamo li f'Settembru li ġej se jagħmlu l-Cammino de Santiago bil-flus miġbura se jmorru b'risq iċ-ċentru terapeutiku immexxi minn Fondazzjoni Sebħ. Qabel intemmu din ix-xandira nfakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tajn lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex ilkoll nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nitolbu għal persuni kollha fil-bżonn. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.